itlob tax audit fuq l-affarijiet tiegħek. Jiena hand on heart se nagħmilha. Kienet din l-isfida li l-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi għamel il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami waqt il-programm Time Stock. Sfida li fi programm fejn il-Ministru spjega kif aġixxa bit-trasparenza baqgħet ma ntlaqatx. I declared everything. I subjected myself to a tax audit. Jiena li qed ngħid qed nisfida l-Beppe Fenekadami hawnhekk. Għamel l-istess għal miljun euro li għandek. Għamilha l-istess. Ministru, kieku għedin il-qorti. Ma tagħmilix. Inti għed U żgur li ma tagħmilix. Kieku għedin il-qorti. Żgur li ma Inti li tagħmilix. għed fl-isbar. Beppe Fenekadami, avukat u deputat parlamentari, jiddikjara li għandu mal-miljun euro. Dawn flimkien ma' proprjetà. Reċentament għalilna li għamel ġidu mix-xogħol. Iżda mal-Ministru Mizzi ma tax kelma li joqgħod għal proċess li neħi kull dubju li jista' ikun hemm. Ħanara għalek Kien komdu. Hija il-para. Mhuwiex komdu. Jiena l-unika deputat. L-unika deputat li fl-istorja tal-pajjiż li kont lesta nagħmel tax audit fuq kollox. Beppe Fenekadami għandu pratikament ħadem ta' avukat mhux xi legal firm kbira tiegħu nnifsu. Għandu substantial amounts of cash, għandu ċertu proprjetajiet u ma jridx jagħmel l-istess ħaġa. Fil-programm Fenekadami s-sokta jagħmel numru ta' allegazzjonijiet brabta ma' Trust Fund tal-familja Mizzi. Saħansitra, il-bniedem fuq quddiem-nett tal-kampanja aggressiva mill-Partit Nazzjonalista irrepeta allegazzjonijiet li jagħmel Simon Busuttil fil-Parlament. Pronta tweġiba tal-Ministru Mizzi. Number of things. Issa please tuni ċans nirrispondi. Saru allegazzjonijiet minn Dr. Beppe Fenekadami, issa obviously għada fil-ħodu niftaħlu li bell first thing. Intant fil-programm il-Ministru Mizzi marka s-suċċessi tal-Gvern tul l-aħħar 3 snin fejn il-Gvern implementa bis-serjetà l-għajta ta' Malta tagħna l-koll. Naħseb tagħna l-koll għaliex it-tariffi raħsu għal kulħadd, tagħna l-koll għaliex mediċini out of stock m'għadhomx jeżistu u kulħadd jista' jmur jieħu l-mediċini b'xejn mingħajr ma min ma jaffordi għax irid iħallas għalihom. Tagħna l-koll għax għandna child care b'xejn, tagħna l-koll għax għandek gay couples li għandhom id-dritt li jkunu kuntenti u jkollhom is-civil unions. Tagħna l-koll għaliex nies li ilhom jistennew l-isptar fil-waiting list għal numru ta' snin qed nindirizzaw dawk il-waiting list. Tagħna l-koll għaliex illum il-ġurnata il-politiċi kollha jekk aħna nagħmlu xi ħaġa ħażina bil-liġi tal-preskrizzjoni tibqa' tiħħontjana l-ħajtna kollha. Tagħna l-koll għax daħħalna l-Whistleblower Act biex people can, if they have information, come up u jkunu protetti. Tagħna l-koll għaliex tajna l-income tax reductions lil minimum wage earners imma anke min qed jaqla aktar flus.